Franco De Bono jisħaq għal darb'oħra li l-klikka li jinsab imdawwar bija l-Prim Ministru qed tpoġġi l-interessi egoistiċi tagħha qabel l-eżistenza tal-Gvern. Dan saħansitra xebba lil ħafna nies ta' twemmin nazzjonalista. De Bono jisħaq li dil-klikka qed twadda pit-tort fuq ħadd ieħor meta għandha tkun hija li ġġor ir-responsabilità. Lorenz Gonzi għandu jinduna illi nies illi fallew mhumiex f'pożizzjoni illi jagħtuh il-pariri u għandu jżomm il-bogħod minn din il-klikka. Madankollu qal id-deputat parlamentari wis jibża illi Lorenz Gonzi għal darb'oħra qed jibqa' jinżamm ostaġġ minn klikka. De Bono saħaq li s-sitwazzjoni deġenerat minħabba deċiżjoni ħżiena u mhux ser tissolva ruħha jekk l-istess nies se jibqgħu jagħtu l-pariri lill-Prim Ministru. Bħal-eżempju għamel referenza għal kontijiet ta' dawlu l-ilma. Saħaq illi mhux minnu li l-kontijiet tolew minħabba l-prezz internazzjonali taż-żejt, iżda minħabba snin sħaħ ta' telqa fil-politika tal-enerġija ta' pajjiżna. Bil-konsegwenza, illi issa l-familji qed ikollhom iġorru piżijiet qawwija mingħajr ħadd iżda ma ġarreb responsabilità. Il-politika ħażina fil-qasam tal-enerġija hija riflessa fil-fatt li pajjiżna se jkun qed iħaddem power station illi tuża l-iktar żejt li niġġes. Min ser jerfa' ir-responsabilità għal dan kollu? Staqsa Franco De Bono. L-istess japplika l-Malta fejn il-ħaddiema qed ikollhom iġorru l-pis ta' snin sħaħ ta' nuqqas ta' kontabilità u ta' deċiżjonijiet ħsiena. Franco De Bono saħaq illi l-attitudni ta' ċerti nies fil-Partit Nazzjonalista qed twaslu għal konklużjoni illi hemm min huwa interessat illi tibqa' ma tinstab l-ebda soluzzjoni għall kriżi preżenti.